Jena naħseb nistgħu aħna li nixtieq ngħidu, naħseb il-pożizzjonijiet huma ċari fl-aħħar mill-aħħar. Naħseb l-ebda ġustifikazzjoni ma treġi kif kif policy daqshekk ċarament ħażina. Inti stess. Kella dum sena u erba' xhur biex tiġi rriveduta, issa ilin minn proċessi burokratiċi u hekk li fl-aħħar mill-aħħar il-punt huwa li baqa' hawnhekk u aħna li xtaqna ngħidu biex nispiċċaw min-naħa tagħna hija li issa kif qed inħossu aħna fil-prattika nesprimu l-opinjoni ta' ħafna nies, speċjalment iż-żgħażagħ imma mhux iż-żgħażagħ biss. Aħna qed naraw li f'pajjiżna bħalissa tissir ħerba, ħerba. U n-nisa tħossuha u m'hemmx partit politiku laburisti jew nazzjonalisti, kulħadd qed iħoss fuq il-ġilda tiegħu bil-ħerba li qed issir. Il-kwalità tal-ħajja tagħna, in-natura, imma in-natura mhux biss is-siġra tajw il-fjura, wada n-nifs tagħna qed li nieħdu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Li bħalissa għaw daw il-pompi tal-petrol kolla u daw l-applikazzjonijiet kolla mħabba nuqa stazzjoni tagħkom, jiena ngħid li l-ġenerazzjonijiet futuri ħajżommukom fl-aħħar mill-aħħar meta ħajħarsu madwarhom u jaraw il-ħerba, ħajżommukom personalment responsabilità. Lilna, lilna. Tant li l-autoritajiet stess ammettew li din hi ħażina u ħajbidluha suppost imma ddew sena u erba' xhur u dan ma sarx. U aħna ma sarx naħsbu li ma sarx bi traskuraġni imma ma sarx proprju għax hemm interessi kbar wara dak kollu. Għaliex għax hekk ċertu sviluppaturi jistgħu jibqgħu jitfgħu applikazzjonijiet għall-pompi tal-petrol fuq o bizet taħt il-policy kurrenti. Assedju PA, infakru li aħna qegħdin nagħmlu din l-azzjoni diretta għaliex pajjiżna komunitajiet sħaħ fil-pajjiż tagħna bħalissa jinsabu assedjati minn żvilupp bla sens li ta' dan huma responsabbli awtoritajiet bħall-awtorità tal-ippjanar u ovvjament kume interessi kummerċjali kbar.